Ġesu Kristu miet. Għalfejn? Sinifikat għandha il-mewt ta' Kristu. Għal-midneb, għalina. Kunsidraw dawn id-dis aspetti tal-mewt ta' Ġesu. Għaliex ċertament kapaċi jgħinuna napprezzaw mill-meravilja ta' dan l-avveniment grandjus u nifhmu aktar it-tifsira tal-mewt ta' Ġesu u s-siwi tagħha l-ħajjitna. L-ewwel nett, Ġesu miet biex juri li ħobna individwalment, personalment. Binalla li ħabni u tali l-nifsu għalija. It-tieni, Ġesu miet biex juri l-kobor tal-grazzja talla lejn il-midinbin indenji li ma jistħoqilhomx. Għax waqt li konna għadna bla saħħa, Kristu fi żmien inwaqqat miet għall-ħżiena. Għax bil-kemm ma raġel sewwa wieħed ikun irid imut, iżda raġel tajjeb jista' jkun li wieħed ukoll ikollu l-ħila jmut, iżda Alla jirrikmanda l-imħabba tiegħu lilna billi meta konna għadna midinbin, Kristu miet għalina. It-tielet, Ġesu Kristu miet biex jifdi lill-midinbin. Ġifieri ħallas somma demmu stess bħala riskatt biex jinħelsu daw kollha li huma kkaptivati maqbudin. Għaliex ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi iżda biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa jew b'riskat tal-ħafna. Ir-raba', Ġesu miet sabiex jeħles il daw kollha li huma l-sira. Il-sira tad-dnub, tal-passjonijiet tagħhom, il-sira u skjavi anka tax-xitan ta' Satana. Ebda bniedem hu kapaċi jeħles lilu nnifsu mill-irbit u lanqas minn dak li qiegħed jorbtu. Għaliex b'saħħithom wisq. Però Ġesu aqwa, iktar b'saħħtu minn Satan, aktar b'saħħtu minn kull irbit ta' dnub jew vizzju li qed jaħkem u jassar il-midneb. Issa u l-ħaq ta' did-dinja, issa l-prinċep ta' did-dinja nxteħet il-barra u jien jekk nintrefa mill-art niġbed lill-bnedmin kollha lejja. Dan qalu Ġesu biex ifisser bli ma mewta kellu jmut. Il-ħames, Sidna Ġesu miet biex ineħħi d-nubiet ta' daw kollha li jintmu u jemnu fih, ġifier biex jaħfrilhom dnubietom kollha. Għax dan hu d-demm tat-testament il-ġdid li hu mxerret għal ħafna għal maħfra ta' dnubiet. Is-sitta, Ġesu miet biex jieħu fuq innifsu s-saħħta li kienet fuqna. Kristu fdina bis-saħħta tal-liġi, billi sar saħħta għalina. Għax hu miktub misħud kull min ikun imdendel mal-ewda. U s-seba', Ġesu miet biex jipprovdi l-bażi għal ġustifikazzjoni tal-midinbin. Alla jeħles lill-midneb li jemmen fih minn kull ħtija u kundanna ta' dnub u jiddikjara darba l dejjem ġust bla ħtija. Aħna ġustifikati b'demmu. Ukoll issa mela m'hemm ebda kundanna għal dawk li huma fi Kristu Ġesu. It-tminja, Ġesu miet biex jiġbed lejn Alla lill-inġusti. Dawk jiġifieri li bid-dnubhom jinsabu l-bogħod minnu maqtugħajn minn Alla. Għax Kristu wkoll bata u miet għad-dnubiet darba l dejjem. Il-ġust minflok l-inġusti sabiex jressaqkom lejn Alla. U d-disa, Ġesu Kristu miet sabiex lil dawk kollha li huma dewwa Alla jerġa' ħabibhom miegħu, jirrikonċiljahom. Alla kien fi Kristu qed jirrikonċilja d-dinja miegħu innifsu, bla ma jgħod l-offiżi tagħhom kontrihom. Kristu Ġesu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin. U dan prinċipalment m'għamlux b'talimu, imma prinċipalment għamlu b'mewt. Il-mewt ta' Ġesu hija prova li Alla jħobbok, fiha jmissek tara l-kobor tal-grazzja tiegħu lejk, b'mewtu jrid jifdik, jilliberak, jaħfirlek dnubietek, jeħilsek mis-saħħta, jiġġustifikak, jiġbdek li Alla u jirrikonċiljak miegħu. Però xi wħud għal xi wħud il-mewt ta' Kristu ma tfisser xejn. Hawn min jinjorah u hawn min jidhirlu li kapaċi jagħmel dan kollu li semmejna bil-ħila tiegħu, bl-opri tiegħu, l-osservanza tal-liġi, bil-parteċipazzjoni tiegħu f'xi rit jew f'xi ċerimonji. Ma nwarrabx il-grazzja ta' Alla jenfasizza l-Apostlu Pawlu f'Galatin 2, ġifieri ma nġibix fix-xejn,
Għax jekk il-ġustifikazzjoni tiġi permezz tal-liġi, mela Kristu għal xejn miet.